post viċin tax-xatt, iżda m'ammur kważi qatt. Il-grada tiklet bil-melħu biż-żmien, min jaf kemm ħabtet ix-xemx fuq dal-bibien. This is Kwartak Tip, 15 minutes of Malta's most loved books, brought to you in our special podcast by the National Book Council of Malta. This book, Il Manifest tal-Killer by Carl Schembri, is read by Loran Vella. Messaġġ numru 73. Inħarbu l-annimal. L-aħwa. Ninsab ċert li dan l-aħħar smajtu biċ-ċirklu li ġej minn Ruma biex jagħtu spettaklu mill-aqwa. Smajna li se jarmaw tinda kbira dawn, il-Bla tal-Bajda, u li beħsiebhom jagħtu biljetti bl-irħis għat-tfal, għax-xjuħ u għan-nies b'diżabbiltà. Fil-verità ngħidilkom li dawn iridu jisfruttaw lil vulnerabbli bi ħlejjaq daqstant ieħor vulnerabbli. Iċ-ċirklu huwa sfruttament doppju u għalhekk doppjament ħażin. Nistedinkom tiftakru fl-annimali li daw se jġibu magħhom, li minflok jiġġerrew ħilsa fil-ġungli Afrikani se narawhom imġela jagħmlu dak li qatt ma kellhom jagħmlu. Immaġinaw it-tigra li jkollha tgħaddi miċ-ċirku tan-nar, l-jufant li jkollu jisfen fuq żewġ saqajn, l-ors li jkollu jiddendel mal-bandli u idjuzziji oħra li nġeluhom jagħmlu u għejduli intom jekk din hix moħqrija, tjassir krudili ta' ħlejjaq li kapaċi jonxruna u jħalluna żvinati jekk nagħtuhom iċ-ċans. Ma tridx tkun San Franġisk biex tikkonkludi li ċ-ċirklu huwa immorali. Iżda kieku San Franġisk kien Malti, forsi kien iħalli ftit iżjed sens fras min qiegħed imexxi l-kurja. Ma jmishomx jistħu il-vigarji tal-Alla jħallu l-iskejjel tal-Knisja jixtru l-biljetti għal dan l-ispettaklu infami, barbaru u vjolenti? Le, ma jgħidu xejn. Daqs li kieku din ma kienx tmur kontra l-pjan divin tal-Ħallieq. Lanqas kelma waħda ta' kundanna. Aħna nemmnu fiżjed mill-kliem ta' kundanna. Maħniex se nitolbu lill-Ministru tat-Turiżmu biex ma jattendix, għax diġà nafu li xtara l-biljetti għall-impjegati kollha tal-Ministeru tiegħu u beħsibu jagħmel id-diskorsi pompużi tiegħu tas-soltu. Aħna nitolbu lill-poplu kollu biex jibbojkottja dan iċ-ċirklu. Dan il-bojkott qed niddikjarawh b'solidarjetà mal-annimal li qed jinħaqar għall pjaċir tagħna. Niddikjarawh b'rispett lejn id-drittijiet tal-ħlejjaq. Ma nistgħux nibqgħu muti quddiem din l-oppressjoni tal-annimal. Ejjew nestendu l-liberazzjoni tagħna mill-ktajjen tal-oppressuri għal ħlejjaq ħutna, l-annimali taċ-ċirklu. Ninaqdu l-aħwa kollha ta' Malta. Ejjew inħarbu l-annimal. Il-Killer. killer69@ilkelma.com. Ikklikja hawn biex tidħol fl-arkivju tal-Killer. Ikklikja hawn biex timposta l-messaġġ tiegħek fil-Killer Forum 8 li trid. Ikklikja hawn biex tirċievi Anarkija, il-ġurnal klandestin. Din il-website hija awtonoma u indipendenti. Kull referenza għal persuni u jew fatti reali hija purament intenzjonata. L-awtur jieħu responsabilità ta' kull ma' miktub fuq dawn il-paġni u jiddikjara li frankament jiġi altament jitnejjek. Buffi u xkupilji. Fit-toroq kien hemm it-tigri u l-iljuni jistennew il-wasla taċ-ċirklu, lesti biex iqattaw lil min jazzarda jjassar lilhom jew lil sħabhom. Li kieku l-ġemma li ntefet tistenna l-wasla taċ-ċirklu ta' Ruma, nofs appustija tal-Port il-Kbir u nofs liħor tokkupa l-art tal-Bla tal-Bajda, kienet verament magħmula mit-tigri u l-iljuni, kieku żgur kienet qatta biċċiet lid-diretturi taċ-ċirklu. Iżda daw kienu rġiel u nisa komuni, tfal tal-iskola u studenti emanċipati, ħaddiema tal-id u nisa tad-dar, semmija tar-RTC u segwaċi tal-Killer, mamra biss b'ħanġra daqsiex u b'illa li tkexkex.
Bħal massa sħab iswed tinġema fuq il-baħar, il-folla fuq il-moll tal-port il-kbir laqet il-wasla tal-bastiment bl-annimali fuqu u bis-sidin tagħhom fiskiet taqtaw b'sikkina. Il-mewġ kien jinstema' jċafċaf mal-bastiment u jitrakka mal-moll. U dawk li kienu qed jorbtuh mal-moll setgħu jisimgħu lil junfanti sabtu saqajhom fil-gaġeġ ippustjati fiż-żaq skura tal-bastiment. Anke l-klieb iħufu f'dawk l-inħawi tal-belt dejjem jimbħu ta' xejn u kollhom ħmieġ, illum waqfu jduru fil-vojt iħarsu ċassi lejn il-baħar, lejn dik il-biċċa tal-baħar li kienet qed iġġor maqfula ħlejja oħra, frott tal-istess ħallieq. Ekku, bl-istess intensità ejja naraw sewa sew x'ġara dakinhar li wassal iċ-ċirklu. Mhux biss għax l-istorja nnifisha fiha dawk l-ingredjenti li jagħmluha interessanti u ta' min jirrakkunta. Iżda għaliex x'aktarx ukoll titfa' dawl fuq l-influwenza li l-killer qed iħalli fuq in-nies li skont minn liema naħa tħarsu leha nistgħu narawha bħala xi ħaġa pożittiva fejn ċittadin komuni, anzi anonimu, qed iċaqlaq l-ilma qiegħed ta' dal-pajjiż. Jew inkella bħala xi ħaġa perikoluża fejn ċittadin li jinħeba taħt pseudonimu qiegħed jinċita t-taqbit u jċaħħad il-pajjiż mill-kalma u s-sliem meħtieġa biex titmexxa repubblika stabbli. Għax is-silenzju li daħal fih il-bastiment li kien iġib l-isem l-Arka 13, irreġistrat l-Italja u mmexxi mill-kaptan taċ-ċirklu stess, ma kienx is-silenzju tas-sliem. F'dak is-skiet kien hemm ċerta tensjoni fl-arja. Il-pulizija ħassew li l-arja kienet tqila u ntbagħtu 40 uffiċjal armat fil-karozzi s-suwed tagħhom biex jassistu għal ħadd tal-annimali u t-trasportazzjoni tagħhom sal-Bla tal-Bajda għalli jista' jkun. Dawk l-uffiċjali xammew xi ħaġa tintensa mill-bidu, iżda nistgħu ngħidu li anke l-klieb kienu xammewha. U forsi għalhekk il-pulizija jażlu li jaħdmu mal-klieb minn tant annimali li jeżistu fuq din id-dinja. U forsi hawnhekk ta' min jissuġġerixxi li l-pulizija u mhux il-qassisin jibdew jilbsu l-kullar għax tal-ewwel u mhux tal-aħħar l-iktar li jqarbu lejn il-klieb. Iżda dan hu bis-suġġeriment għax wara kollox bħalma ċ-ċoqqa ma tagħmlekx patri, daqstant ieħor il-kullar ma jagħmlekx kelb. Jiġifieri aħjar nieqfu hawn din il-filosofija tal-kullar għax maħna se naslu mkien. Jibqa' l-fatt però li kienu l-klieb l-ewwel li fetħu ħalqhom malli nfetħet il-biba tal-bastiment. Dak il-ħin tniżlet ir-rampa għal fuq il-moll u n-nies u l-klieb setgħu jaraw il-gaġeġ bix-xadini fihom ixejru idejhom fl-arja, bl-junfanti bit-trombi tagħhom ħerġin ifittxu ftit nifs u t-tigri nofshom mejtin mitluqin fuq it-tiben. Li kieku nifmu l-lingwa ta' sħabna l-klieb, konna nkunu nistgħu niftħu dan il-paragrafu bis-sentenza qalila li qal dak il-kelb kannella b'dembu maqtuħ, hemm wieqaf fuq quddiem nett. Iżda aħna l-bnedmin nistgħu nisimgħu biss 4 nebħiet u warahom 4 nebħiet oħra ta' kelb ieħor u warahom ġema sħiħa tgħajjat jew timbaħ skont ma taf tilqa' lid-direttur taċ-ċirklu b'rabja, bistmerrija u biż-żuffjett. F'dan il-punt il-pulizija niżlu jiġru mill-karozzi tagħhom u għamlu fil-lira bidejhom marbutin biex iżommu l-folla lura min-nies taċ-ċirklu u l-annimali. It-tisfir u l-ajjat żdied malli niżel id-direttur taċ-ċirklu liebes ġlekk blu skur u kappell, miexi b'bastun fit waħda u b'maktur abjad flit l-oħra. Fost dawk bis-suffara fħalqhom qishom 4 tixjuħ fil-karnival, hemm Mario Brinkat l-assis. Ekku, Brinkat tagħna, isaffar bħal meta kien żgħir fil-festini tal-mużew. Inżlu minn hemm ja oppressuri, bdew jgħidu ċorma studenti jixbħu l-klikka ta' Sandro. Ja tradituri, beda jgħid dak ta' wara Mario Brinkat li bez boiler suit tat-tarzna x'aktarx waqt il-ħin tax-xogħol, iżda ma nistgħux nipperikolaw ix-xogħol ta' dal-proxmu ġala darba ma nafux kif jaħdem ix-xift tat-tarzna. Lil Mario Brinkat ħasdu jgħid f'idnejh u beda jsaffar iżjed. Xi ħadd mill-folla tefa' bajda lejn grupp ta' buffi mexxin wara d-direttur u laqat lil wieħed minnhom fuq imnieħru. Araħ x'inhu tannejk, għajjat jitħaq wieħed qrib Mario Brinkat.
Il-buffu kien riesaq jiġri lejhom biex ifittex vendetta, waqt li l-isfar tal-bajt kien għadu qed iqattar minn fuq imnieħru. Li kieku ma intervjenewx il-pulizija alla biss jaf x'kien jinqala. Iżda dawn laħqu żammew il-buffu mill-ġirja suwiċidali tiegħu fejn kien se jsib 4 arrabjati lestin eżżawh u jagħmlu traċedja bih. Il-pulizija ġarrewh lejn van lesta apposta jistenna n-nies taċ-ċirklu, fejn id-direttur kien qed ixejjer il-bastun tiegħu fl-arja minn wara l-ħġiġa tal-windscreen. Mallim tela l-van startja u telaq b'veloċità qawwija lejn it-tela tal-bla tal-bajda. L-annimali kienu għadhom qed jinġarru bit-trakkiet mill-burdnara u l-lavranti Taljani u n-nies kienu għadhom bisfafar fħalqhom. F'ħin minnhom intabħu li taċ-ċirklu telqu. Dawk ħarbu, għajtet waħda mill-belt magħrufa għall-ajjat tagħha. Dawk ħarbulna jaqgħat taħara. Tlaqna warahom, għajtu l-istudenti li minnu fih organizzaw in-nies biex jibdew jimmarċjaw lejn il-bla tal-bajda fi protesta kontra ċ-ċirklu. Kienet protesta spontanja mhux maħsuba iżda li ħasbet mhux ftit lill-40 pulizija bil-lembubi f'idejhom li talbu għal rinforzi mill-kwartieri ġenerali x'inraw li ċ-ċittadini kienu taw għat-toroq. Diġà għedna li nofs il-folla tinsab il-bla tal-bajda u ma konniex żbaljati għax hemm tinsab lesta biex tagħti ħasla lil taċ-ċirklu u l-min ifettillu jġibhom law. Il-folla tal-port mixja bil-mod riesqa lejn il-pjazza tal-protesta. U sadan it-tant il-folla talba tal-bajda l-estat taqbida determinata li ma tħallix it-tinda tintrama. Fil-fatt nistgħu ngħidu li sa xħin tasal il-folla tal-port, il-pulizija tkun diġà arrestat 22 protestant li ntrabtu bil-ktajjen tul il-wesa fejn kellha titla l-tinda. Fosthom hemm studenti tas sixth form, ċittadini b'kuxjenza u oħrajn li jħobbu jaqlu l-inkwiet. Hemm ukoll tfajla li qabdet twerżaq u li qalet daqqa tal-embuba frasa minn pulizija li aktar tard se jiġi f'inkwiet kbir mal-liġi u ma' missiera. F'daqqa waħda ingħaqdu ż-żewġ folol. Is-sfafar jinstemaw huma u tilgħin it-tela li twassal għall-bini tal-mużew minn wara s-siġar u l-istejġ tal-linja. Hemm naraw il-bnadar li ġabu magħhom dawn il-protestanti, posters b'gaġeġ miftuħin u saħansitra wieħed bil-minġel u l-martell. Mario Brincat wasal bla nifs, mexa lejn ġema nies li kellha qudiemha l-pulizija skjerata u hemm waqaf ftit biex jara eżatt x'kienet jiġri. Il-van tan-nies taċ-ċirklu kien ipparkjat faċċata tagħhom. U ħdejh kien hemm xi studenti li kienu daħlu mill-ġenb, x'aktarx wara li qabżu minn fuq xi siġar, jimitaw il-ħajja passata tax-xadini fil-gaġeġ. Daħlulna, għajat l-ispettur li ħares lura biex jara jekk in-nies taċ-ċirklu kienux waslu qawwijin u sħaħ. F'dak il-ħin il-pulizija ppanikjaw raw l-istudenti jieħdu r-rankatura lejn il-buffi u l-akrobati u jtuhom daqtejn ta' siq f'sormhom u daqtejn ta' pon f'geddumhom. Fradda ta' salib ħarġu xi 7 nani biex kupi jitwal minnhom u bl-ixkupilji tal-lokijiet jagħtu daqqiet fejn ġiġi lill-istudenti, waqt li raġel mimli muskoli bżaqqu barra refa student minnhom u tajru mola s-sema sakemm waqgħ ħdejn saqajn l-ispettur. It-tifel beżaq iż-żrar minn ħalqu u minn taħt zaqqu ħareġ borża kollha bajt, imkisser ovvjament, li suppost kellu jitkisser fuq in-nies taċ-ċirklu. Min juża s-sejf, bis-sejf jinqatel. Grada tiklet bil-melħu biżmien. Min jaf kemm ħabtet ix-xemx fuq dal-bibien.